Ir-residenti ta' San Ġwan jinsabu urtati bl-istat diżastruż li jinsab fih ġnien Keringrek. Ġnien li l-Kunsill Lokali ilu ħafna jixtieq li jkun spazju miftuħ biex jitgawda mir-residenti. Minħabba li ma kienet qed issir l-ebda manutenzjoni f'din iż-żona rikreattiva, il-Kunsill Lokali kellu jieħu deċiżjoni drastika u jneħħi l-bandli mill-post peress li kienu qed ikunu ta' periklu. Sfortunatament, però, il-Gvern Laburista qed ikkaxkar saqajh u mhux qed jgħid jekk il-proġett ippjanat mill-Gvern u li saħansitra għalih kienu diġà ħarġu l-permessi u x'se jsir jew le. Net News tkellem mas-Sindku ta' San Ġwan Etienne Bonello de Puy li qal ir-residenti ta' San Ġwan ma jistgħux jinżammu aktar flama dwar dan il-proġett. Il-Gvern irid itina commitment u x'ħajamel il-proġett ta' ġnien Keringrek jew le. Aħna ilna nistennew mit-2012 meta bdiet l-idea ta' dan il-proġett. Meta tela l-Gvern Laburista f'2013 bdejna nitkellmu mal-Ministru Joe Mizzi u mbagħad tkellimna mal-Ministru Jum Borġ ukoll. Sissa qatt m'għandniex bħala Kunsill commitment min-naħa tal-Gvern u x'ħajsir jew le. Jien il-commitment mardux għalija, irridu għar-residenti ta' San Ġwan għax huma ħaqhom verament dan il-proġett biex aħna nerġgħu nirrestitwixxu dan il-post pubbliku lir-residenti kif suppost. Fl-2012 il-pjan oriġinali tal-Ministeru li dak iż-żmien kien immexxi minn George Pulicino kellu l-iskop li l-Klabb tal-Boċċi kollu binja ġdida u aktar moderna fil-periferija ta' San Ġwan. Minkejja dan iżda kawża ta' wedi li saru mal-bidla fl-amministrazzjoni fl-2013, il-Klabb tal-Boċċi baqa' fejn kien, bil-konsegwenza li l-ispazju rikreattiv ippjanat għal ġnien kien se jkun limitat ħafna. Il-Kunsill Lokali però baqa' determinat li jiżviluppa ġnien Keringrek f'żona ta' rikreazzjoni, kif ukoll grazzi għal mod kif inhi t-triq fi proġett li jkun jinkludi l-binja tal-Kunsill u spazju għall-esebizzjonijiet. F'Jannar tal-2017 ħareġ saħansitra l-permess min-naħa tal-Awtorità tal-Ippjanar, però mill-elezzjoni ta' Ġunju 2017 ma sar xejn aktar. Is-Sindku stqar ma' Net News il-Kunsill Lokali baqa' u se jibqa' jinsisti biex jingħata tweġiba dwar jekk dan il-proġett huwiex se jsir jew le. Fi kliem is-Sindku stess, il-Kunsill Lokali kollu huwa maqut favur dan il-proġett u lest li jagħmlu jekk il-Gvern jibqa' ma jiċċaqlaqx.